L-annimali tar-razzett, kitba ta' Natalie Portelli, illustrazzjonijiet ta' Claudio Cernuschi u din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn Wise Publishers Limited Malta. Tobi l-Kelb. Il-pil ta' Tobi l-Kelb ileq ħafna u jfuh ukoll. Dan dejjem jibda l-ġurnata b'banju sħun. Tobi l-Kelb iqatta' ħafna ħin ifittex l-għadam. Illum sab għadma kbira. Tobi l-Kelb imur iħaffer ħofra biex jaħbi l-għadma. Tobi, attent, hemm naħla! Tobi l-Kelb iħobb ukoll jiġri wara tagħtes, speċjalment wara Diddi l-qattus tar-razzett. It-tnejn jiġru wara xulxin ma' kullimkien, ħafna drabi jagħmlu ħerba sħiħa b'ramel maqlubin u skajt jiġri ma' kullimkien. Bow wow! Meow! Wara l-ġirja, lil Tobi l-Kelb jaqbdu ħafna ġuħ u jmur id-dar jiekol. M'għandekx għalfejn taġġel Tobi, l-ikel kollu għalik. Tobi l-Kelb imur jara l-ħbieb tiegħu. Kemm jieħdu gost Tobi? Stenna Tobi hemm Madira. Tobi l-Kelb jidħol fl-għadajjar u jtajjar l-ilma ma' kullimkien. Kemm jieħu pjaċir, issa sarlu l-ħin biex imur lura d-dar. Sar il-ħin għal banju ieħor.